Carols in Concert huwa spettaklu tal-miliet li jqajjem u jwassal l-ispirtu festiv tal-miliet. Din iċ-ċelebrazzjoni ferrieħa li tinkludi kor ta' 120 vuċi ta' tfal u adulti taqgħad ġenerazzjonijiet fil-kant li l-kol ilhom iħejju għal dan l-ispettaklu mis-sajf. Carols in Concert mhuwiex konsert biss. Huwa xi ħaġa li jaqditna bħala komunità hawnhekk ġewwa Center Stage illi anka bejnietna krejajna din il-familja sabiħa li ħawaslu l-messaġġ li suppost inwasslu fil-miliet. Akkumpanjat minn orkestra u palk maġiku, il-kunċert jirnexxielu jżewweġ l-arti manijiet tradizzjonali u moderni tal-miliet. U dak li aħna vera irridu waslu qed nieħdu pjaċir nagħmlu aħna wkoll biex dawk li ġejjin jarawna tieħdu gost ukoll b'dak li qegħdin noffru. Għandna 3 guests, Cliff Zammit Stevens, Claudia Faniello u Chris Gregg. Il-konċert din is-sena se jsir bris il-Malta Community Chest Fund Foundation.